Fil-45 anniversarju l-Forzi Armati ta' Malta tellet Open Day għal pubbliku fil-Waterfront il-Belt Valletta. Open Day li tula wieħed seta' jammira l-makkinarji li l-Forzi Armati ta' Malta jużaw fil-missjonijiet ta' salvataġġ minn laneġ sa' helikopters. L-aktar li laqtet lajn kienet il-lanċa P61 li attrezzata b'dak kollu meħtieġ għall-operazzjonijiet twal. Fl-istess waqt, il-lanċa P61 laqqat lil pubbliku esperjenzi tal-baħħara fosthom dik ta' Jesmond Aġus. Ilu 23 sena bħala baħħar fl-armata u ma naqasam l-ar esperjenza li ltaqa' magħha. L-ar waħda kienet meta tlajt fuq dil-lanċa sentej ilu. Meta konna ħriġna mħabba dawk is-Sirjani u sibna dawk il-nies kollha fil-baħar. Dik l-ar esperjenza li qatt kelli jiena. Ma l-esperjenzi korroħ f'moħħu tibqa' timbrata esperjenza li żgur ma jinsiex. Isbaħ waħda meta kienet taw il-Condors daqs 16 years ilu meta tlajt il-Ġermanja u niżilt waħda minn hemm. Jekk il-baħar joffri l-esperjenzi tiegħu, l-istess nistgħu ngħidu għall-ajru dan meta l-Forzi Armati ta' Malta tibgħat il-helikopters tagħha għal missjonijiet ta' salvataġġ. Wara kors intensiv fl-Italja, Simon Attard se jibda jiltaqa' ma' sitwazzjonijiet differenti permezz tal-helikopter, filwaqt li huwa preparat iħoss li t-taħriġ għandu dejjem jibqa' kontinwu. Aħna diġà noperaw helikopters, però fadal iktar training fejn jidħol search and rescue, fejn jidħol winching tan-nies, ġifieri speċjalment fuq dal-helikopter ġdid li kull milu għandna sena, allura se kulħadd għadu mhux jesperimenta ma għadna għaddejjin bit-training li huwa kontinu. Waqt li l-pubbliku kienet igawdi minn spettaklu li joffrow fuq il-baħar il-petrol boats, il-ħidma tal-Forzi Armati ta' Malta baqgħet għaddejja hekk kif fl-istess waqt ġie salvat Malti li sappruħu f'diffikultajiet. Kenna każ ukoll illum ftit tal-ħin ilu kien hemm sajjiet Malti li kien fuq dajsa tas-sajd viċin Lampedusa u kellu ġieħ u kellu bżonn jiġi immedjatament meħud b'helikopter. Infatti iddeployajna helikopter through l-Operation Center tagħna, helikopter bażat Malta tat-Taljani fejn ovvjament kien pilota Malti u rescuer Malti li għamlu din l-operazzjoni ta' suċċess. Il-ħidma tagħna tibqa' tkompli, ma nistgħux nifqu ovvjament tal-Open Day. Min barra esibizzjoni tar-riżorsi li għandha fiħdan għall-Forzi Armati ta' Malta, din il-ġurnata servit ta' opportunità biex wieħed jiddeċidi l-karriera tiegħu bħal Emanuel Gawci, tifel ta' 11-il sena li jrid isir soldat. Sir soldat? Ejja. Għalfejn? Għaxien moħħ flexion.